aħna għandna fiduċja fil-poplu Malti, aħna għandna fiduċja f'pajjiżna, aħna nemnu f'dak li qegħdin nipproponu u se nibqgħu nimbuttaw ħalli int ikollok l-għażla. Sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista waqt li kienet jiġi intervistat fuq Net Television il-ħadd filgħodu fejn saq li l-Partit Nazzjonalista huwa il-partit tal-idejat konkreti tal-pjanijiet viżjoni fit-tul bilan illi l-familji Maltin u Għawċin jgħixu bid-dinjità illi tixraqlhom. Bernard Grech insista li tul dawn l-aħħar jiem iċ-ċittadini Maltin u Għawċin sofrew minħabba nuqqas ta' investiment tal-Gvern Laburista tant li sansitra Robert Abela nnifsu ammetta il minkejja li kien konxu li kien jeħtieġ investiment xorta waħda baqgħu m'għamlu xejn. Dan fil-waqt li insista illi ħadd ma jixraqlu jgħixek f'din il-ħolma kera li suppost qed ngħixu l-aqwa żmien. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista ilu is-snin jipproponu soluzzjonijiet bl-aħħar waħda tkun il-liberalizzazzjoni tas-suq tad-distribuzzjoni tal-enerġija. Madankollu il-Gvern ta' Abela ma jridx jagħti widen. Liberalizzazzjoni ma jfissirx privatizzazzjoni, ifisser li inti kollok id-dritt isimgħuha dik kemm hija sabiħa. Inti kollok id-dritt li mid-dar tiegħek int tista' tagħżel operatur ieħor li jfornik bl-elettriku. Li jwassallek l-elettriku ġod-dar tiegħek. Mela flok illum int bil-fors għandek operatur wieħed, take it or leave it, jagħmel li jrid bik. Issa jkollok iktar minn operatur wieħed, jista' jkollok 2, jista' jkollok 3, jista' jkollok 4. Skont kemm se jkun hemm min jinteressa ruħu illi jinvesti f'pajjiżna. Huwa possibbli tiġri f'pajjiżi oħrajn. Saqsu lil uliedkom għax illum nafu li hemm ħafna żgħażagħ li marru barra mill-pajjiż, jistudjaw, jaħdmu, saqsuhom, saqsu sħabkom, araw kif dak li qegħdin ngħidu huwa veru. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista sostna li jinsab sodisfatt li brabta mal-mewt taż-żagħżugħ ta' Jean Paul Sofija se tkun qed issir inkjesta pubblika wara l-pressjoni tal-NGOs, tas-soċjetà ċivili, tal-ġenituri ta' Jean Paul u sħabu u l-Partit Nazzjonalista nnifsu. U għassaħaq ukoll li pajjiżna qed jitmexxa minn mexxej tal-U-turns. Tani kif Robert Abela, grazzi għal pressjoni li saritlu fost oħrajn mill-Partit Nazzjonalista u pubbliku ġenerali, wettaq U-turn fuq il-każ tal-inkjesta pubblika, fuq il-Marina ta' Marsa Scala u fuq il-liġi tal-abort bit-telf ta' żmien u tkaxkir tas-saqajn. Pajjiż ma jistax jaffordja la li jkollu Prim Ministru mifxul, la jkollu Prim Ministru dajjef u laqqas li jkollu Prim Ministru kompromess. Dan fil-waqt il-insista dwar il-ħtieġa ta' bidla fil-modell ekonomiku stqar illi kull membru parlamentari nazzjonalista jaqbel illi ma jistax ikun illi l-popolazzjoni tkompli tiżdied b'dan il-mod sproporzjonat għad-differenza tad-deputati tal-Labor. Laqqas għandhom bi bejnietom għax Clyde Caruana dak li ddeċieda li jġib l-eluf ta' barranin f'dawn l-aħħar 10 snin. Qed jgħidlu isma' qed nagħmlu ħażin qed nirrealizza qed nagħmlu ħażin aħjar inbidlu dal-mudell. Robert Abela u Silvio Xkembri qed jgħidulu le. Ġifieri, il-Prim Ministru, il-Ministru tal-Finanzi u l-Ministru tal-Ekonomija mhux qed jaqblu bejniethom. Aħna qegħdin naqblu. Intant, wasaq illi l-Partit Nazzjonalista jemmen bisħieħ fil-investiment fil-ħaddiema Maltin u Għawċin, fl-istudenti u fil-ġenerazzjonijiet futuri ta' dan il-pajjiż. Tama u konvinzjoni illi mhux biss il-Maltin u Għawċin ikollhom ħajja dinjetuża x-xogħol tajjeb iżda wkoll illi jkunu sitin ta' djarhom. L-ekonomija ta' pajjiżna aħna nibdluha għal waħda ta' kwalità, għal waħda fejn ikollna setturi ekonomiċi oħrajn, għal waħda fejn ma nibqgħux niddependu fuq iċ-cheap labor ta' Robert Abela, għal waħda fejn int jista' jkollok kwalità ta' ħajja aħjar, pagi aħjar, tkun tista' tilħaq biex tikri imma wkoll jekk jista' jkun tixtri il-proprjetà tiegħek għax hekk nixtiequk tkun homeowner, ngħinuk ukoll biex tkun homeowner ħalli int tkun tista' f'pajjiżek stess tibni l-futur illi tixtieq. Francesco Catania, Net News.